L-imxija tal-coronavirus se tnaqqas ir-ritmu li bih l-ekonomija Maltija kienet se tikber matul 2020, iżda xorta se jkun 4 darbit iktar mir-rata Ewropea. Għal dan l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's li fl-analiżi tagħha tal-ekonomija Maltija irrevediet ix-xenarju għal pajjiżna għal stabbli. Fil-fatt, l-Aġenzija qed tistma li tkabbir ekonomiku għal din is-sena ikun ta' 2% meta mqabbel mal-4.4% s-sena li għaddiet. Semmiet li tnaqqis fir-ritmu ekonomiku f'pajjiżi oħra li Malta tagħmel negozju magħhom huwa fattur importanti. Fil-fatt, Standard & Poor's qalet li fiż-żona euro it-tkabbir se jkun rivedut għal 0.5% mill-1% li kien imbassar sa issa minħabba l-effetti tal-imxija tal-virus. Dan se jwassal għal tnaqqis aktar milli mistenni fiż-żona euro li f'pajjiżna se jirrifletti negattiv minħabba li l-ekonomija tagħna hija żgħira, miftuħa u dominata minn setturi bħat-turiżmu. Intant l-Aġenzija Awtorevoli innotat l-isforzi ta' pajjiżna biex issaħħaħ l-standards supervizorji fosthom it-tissieħ fl-Aġenzija kontra l-ħasil tal-flus l-FIU u l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji. Fuq nota pożittiva, Standard & Poor's innotat id-diversifikazzjoni tal-ekonomija Maltija. Fil-waqt li komplet tiżviluppa setturi tradizzjonali bħal dawk tal-manifattura u s-servizzi finanzjarji, Malta investit fit tkabbir tal-qasam turistiku f'setturi ġodda bħal huwa l-loġistika u d-divertiment. Fis-sqarrija l-Gvern qal li l-esperti internazzjonali xorta qed ibassru li pajjiżna se jikber b'4 darbit aktar mir-rata medja Ewropea. Qal li skont Standard & Poor's ir-rata ta' tkabbir is-sena d-dieħla mistennija kważi tirdoppja l-3.7% u tibqa' f'livelli simili fis-snin ta' wara. Innota li r-rapport jgħid li minkejja s-sitwazzjoni globali mhux mistenni jkun hemm xi żieda fil-qatt f'pajjiżna u skont l-esperti internazzjonali din ir-rata se tibqa' l-inqas osservata fl-istorja ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.